Il-kampanja Maltija bla dubju ta' xej hija verament sabiħa fix-xhur sbieħ tax-xitwa, speċjalment meta tkun xi ġurnata b'nazzi. Illum ser nagħmlu mixja mhux tas-soltu, flok ser irin induru ġo xi mużew bħalma nagħmlu s-soltu, ser nagħmlu mixja fil-kampanja. Però din il-mixja se tkun fl-inħawi ta' madwar it-tempji ta' Ħaġar Qim u l-Imnajdra fejn Heritage Malta għandha l-park naturali. Hawnhekk hawn biċ-ċart mhux ħażin li ittreħiet fl-istat naturali tagħha. U għalhekk hawn mixja sabiħa ferm fejn bniedem jista' jiġi jimxi, jammira l-flora u l-fawna, il-veduti mill-isbaħ u barra minn hekk jintaqa' ma' bosta mkejjen storiċi wkoll. Aħna ser nagħmlu mixja ċkejkna hawnhekk u nagħtu daqqa tajn dawn il-postijiet u nitkellmu wkoll fuq attività li Heritage Malta qiegħda tħejji hawnhekk f'dan il-post għal żmien lajt il-kbir. Meta wieħed jibda mixi hawnhekk f'din il-kampanja jinnota diversi tabelli li Heritage Malta poġġiet apposta biex bniedem barra li jkun mixi u jkun jaf il-fliema direzzjoni għandu jimxi, jkun jista' jieħu l-informazzjoni wkoll fuq dawn il-postijiet. Wieħed mill-iktar affarijiet li jiġbdu kurzita speċjalment għall-veterani Brittanniċi li jiġu hawnhekk huwa il-Monument ta' Congreve. Sir Walter Norris Congreve kien gvernatur ta' Malta bejn li 1924 u l-1927, għamel 3 snin hawnhekk gvernatur da u miet fil-kariga ta' gvernatur. Kien ingħata funeral statali u kien talab ħalla bil-miktub jiġifieri li jindifen propju fil-fliegu bejn Malta u fil-Fla. U din ix-xewqa tiegħu saret għax fil-fatt kien indifen hemmhekk fil-baħar. U dan il-monument ċkejken hawnhekk ifakkar id-difna ta' dan il-gvernatur. Hawnhekk ninsabu ftit metri ta' fata' ġebla l-bot kif ngħidu bil-Malti mit-tempji tal-Imnajdra. Jekk imbagħad inkomplu mixjin fid-direzzjoni opposta tat-tempju tal-Imnajdra, nibdew nimxu lejn it-Torri ta' Ħamrija, li huwa torri interessanti ħafna ta' żmien il-kavalliri wieħed mit-torri tad-difiża ta' Xtur. Li tkun mixi hawnhekk f'din il-biċċar żgur li ma tistax ma tinnutax id-diversità fil-flora u l-fawna li hawnhekk. Jiena m'iniex il-persuna espert f'dan il-qasam, żgur li fil-programm tagħna qed tintaqgħu ma' nies mibawtin mill-mepa li huma ħafna iktar esperti minni u jistgħu jispjegawkom ħafna aħjar fuq il-tip ta' xejjex li jikbru fil-kampanja tagħna. Però naħseb jiena li meta tkunu qegħdin timxu f'post bħal da, tajjeb li tapprezzaw dawn il-ġmiel ta' ħxejjex li hawn hawnhekk, nibżgħu għalihom kemm jista' jkun ma nafġuhomx ukoll u barra minn hekk ukoll nistgħu nintaqgħu ma' xi ħlejjaq li jgħixu f'dan il-ħawi. Għal dan il-għan hemm diversi tabelli li poġġiet Heritage Malta hawnhekk li tispjega xi ħaġa żgħira fuq il-ħlejjaq u l-ħxejjex li jikbru f'dan il-ħawi. Ngħidu wkoll li din il-firxa tard tinsab bejn id-daħla tal-Lapsi fil-limiti tas-Siġġiewi u d-daħla ta' Wied iż-Żurrieq fil-limiti tal-Qrendi. Hawnhekk propju qegħdin fil-limiti tal-Qrendi u barra li bniedem jista' jammira l-postijiet storiċi li hawn hawnhekk jista' jammira wkoll il-ġmiel ta' veduti li nsibu mal-kosta ta' din in-naħa, l-irdumijiet sbieħ u anke postijiet fejn minn fuq l-irdum tista' tinżel lejn in-naħa tax-xatt u tasal saħansitra sal-baħar fejn hemm daħli ċkejknin sbieħ u baħar li għalkemm huwa baħar miftuħ ħafna però baħar sabiħ u nadif ħafna wkoll. Esattament bidritt il-gżira ta' fil-Fla, il-gżira li nafu li hija santwarju wkoll naturali u hija gżira metika ħafna,
insibu it-torri ta' Ħamrija. Dan it-torri ta' Ħamrija nbena fl-1659 mill-Gran Mastru d-Eredin u kien jifforma parti mill-kullana ta' 13 torri li dan il-Gran Mastru bena madwar il-kosta ta' Malta biex ikunu jistgħu jiservu bħala torrijiet tal-assa u torrijiet ta' difiża wkoll. Fil-fatt dan it-torri għamel kuntatt ma' torrijiet oħrajn viċin tiegħu. Min hawnhekk propju jidher it-torri li jmiss li huwa dak it-torri li nsibu fil-wied imsejjaħ Wied iż-Żurrieq. Min-naħa tiegħu mbagħad it-torri ta' Wied iż-Żurrieq jagħmel kuntatt ma' torri ieħor dak li jinsab fl-inħawi ta' Żuta il fuq l-irdum ta' Żurrieq biex niftehmu. Dis-sistema ta' dawn it-torrijiet kienet billi meta torri minnhom jinnota li jkun ġej żbark tal-għadu jew xi ġifen tal-għadu għaddej mill-viċinanzi. Matul il-ġurnata kien jiqabbat in-nar fuq il-bejt u permezz tad-duħħan jagħti sinjal lit-torrijiet l-oħrajn. Biex bekk is-sinjal jimxi minn torri għal ieħor sakemm il-belt falletta tkun taf li hemm żbark ġej fil-viċinanzi. Billej kien mbagħad isir l-assa permezz tal-ħuġġieġa. In-nar kien jagħmel sinjal id-dawl tiegħu billej jafża lit-torrijiet l-oħrajn li jkun hemm dan it-tip ta' żbarki. Min dawn it-torrijiet, sempliċiment biex inkunu għadnilkom din l-informazzjoni, nafu li l-Gran Mastru d-Eredin kif għattilkom kien bena dawn it-13 torri, mbagħad hemm torrijiet simili ħafna tagħhom li jinbnew fi żmien il-Gran Mastru l-Askaris, mbagħad hemm it-torrijiet il-kbar li kien bena l-Gran Mastru għall-Ofjo de Winja Kurt, bħal dak ta' Kemmuna pereżempju, San Tumas u San Luċjan u torrijiet oħrajn. U din kienet is-sistema ta' difiża li l-kavallieri xetlu madwar Malta kollha biex bekk setgħu jiddefendu aħjar l-irħula u l-postijiet imbedin miswar tal-belt. Fuq il-quċċata tal-għolja ta' wara l-Tempju tal-Imnajdra insibu biċċa blat lixxa u mikxufa. Hawnhekk insibu tmien ġibjuni, dawk li jissejħu l-ġibjuni ta' misqa. Misqa hija kelma ġejja minn saqwi jew is-saqqi. L-arkeologi kollha jaqblu li dawn il-ġibjuni jew dawn il-bjar tħafru fil-perjodu li nbnew it-tempji, ġifieri jmorru lura għal madwar 6,000 sena. Skont l-arkeologi dawk kienu jintużaw biex fihom jinħażen l-ilma biex bekk il-bennejja tat-tempji jkollhom provvista ta' ilma fil-viċinanzi tagħhom. Barra minn hekk l-ilma tagħhom kien jintuża wkoll biex tissaqqa l-art tal-madwar, xi ħaġa li għadha ssir sal-ġurnata tal-lum. Meta wieħed iħares lejhom jara li dawn huma ċisterni imdaqsin imħafrin fil-ġebel li fi żmien ix-xitwa bħalissa pereżempju jkunu mfawrin sa fuq ned bl-ilma, ħlief għal tnej biss. Tnej minnhom li huma mirdumin bil-ġebel għal xi raġuni l-ilma hemmhekk ma jżomx. Min jaf kieku xi darba jiġu skavati, x'għad insibu hemmhekk. Però ma nistgħux ngħidu qabel dan l-iskaf isir. Il-misqa tanks kif isejħulhom ħafna mit-turisti li jiġu hawnhekk għandhom modija li permezz ta' diversi tabelli ittellaq mill-inħawi tal-Imnajdra law fuq biex bekk kun tista' tara dawn il-bjar mħafrin fil-blat hawnhekk. Barra minn hekk ukoll gawdi l-veduta spettakolari minn hawn fuq. Din is-sena Ħerġ Malta qed torganizza żewġ attivitajiet għal żmien ir-Randan. Il-sib li ġej l-24 ta' Marzu u mbagħad il-Ħadd il-25 ta' Marzu qed torganizza dak li qed ngħidulu ċenaklu ħaj fil-Palazz tal-Inkwiżitur. Wara nofsinhar f'dawn il-jumej għandna atturi li ħajrikrew l-aħħar ċena ta' Kristu. Imbagħad il-weekend ta' wara fil-31 ta' Marzu u l-1 ta' April ħajkonna attività partikolari ħafna fil-pajsaġġ ta' Ħaġar Imu Mnajdra. Bażikament hemmhekk ħajkonna atturi magħrufa li ħajrpreżentaw il-passjoni ta' Kristu. Dil-passjoni ħatieħu forma ta' mixja fej l-atturi ħajgwidaw l-udjenza madwar il-pajsaġġ bejn Ħaġar Imu u l-Mnajdra u fi stadji differenti jippreżentaw il-passjoni ta' Kristu sal-Golgota. Fl-istess ħin l-udjenza ħa tkun qed tara dal-pajsaġġ li għandu valur ekoloġiku, għandu valur arkeoloġiku,
kif ukoll għandu estetika partikolari huwa pajsaġġ uniku u ħa jagħti sfond oriġinali għal din l-attività. Ħafna nies qed jisaqsu għalfejn fil-pajsaġġ bejn ħanġar qim u l-imnajdra. Fil-preistorja dal-pajsifikat partikolari tant li imbnew it-tempji ta' l-imnajdra u ħaġar qim fih. Issa illum għandu sinifikat differenti, għandu sinifikat għall-ekoloġija tiegħu u apparti minn hekk ħaj nibdluh fis-sfond għal ritwal modern. Illum ħafna nies joħduha bħala ritwal li waqt ir-randan li l-ġimgħa kbira u lajt tmur tara reċta tal-passjoni. F'dal-każ mill-pajsaġġ li kellu sinifikat għar-ritwali tal-preistorja qed naddottawh għall-pajsaġġ għall-ritwal tal-lum. Biċċi sterni tal-ilma ġejna fit-tmiem ta' din il-mixja li għamilna fuq din ix-xaqliba ta' Malta. Bħalma tistgħu taraw minkejja dak kollu li jgħidu pajjiżna tfadallu spazji miftuħa u żbieħ fejn bniedem jista' jmur igawdi fl-istat naturali tagħhom. Biżejjed li nfittxuhom u nieħdu ħsiebhom biex bekk ikonna iktar spazji fejn nistgħu nimirħu u nammiraw iż-sbuħija ta' pajjiżna. Bħalma tafu Heritage Malta f'dal inħawi ser ittella attività marbuta mal-festi tal-Għid, attività li għandha rabta m'attività oħra li ser tkun dan ix-xahar fix-xahar ta' Marzu, ġifieri nhar l-24 u l-25 fil-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu, u mbagħad nhar it-30 u l-31 ta' Marzu hawnhekk, propju fejn imxejn aħna llum. Ser ikun hawn attività li hija marbuta mal-festi tal-Għid u dan il-post se jieħu dimensjoni differenti. Bekk ġejna fit-tmiem ta' din il-mixja li għamilna, però Malta u li l-imminna jkompli u nkomplu nammuraw iktar iż-sbuħija ta' pajjiżna u anka xi naqra bot minn xtuqna.